Ġnien li jfakkar il-memorja tat-tabib Viktor Kalvanja u l-ġid illi wettaq dan huwa dak li qalet Martu Carmen meta mistoqsija dwar sentiment qed tħoss li llum hemm ġnien imsemmi għal dan it-tabib maħbub ftit passi l-bot minn fejn kien jgħix. Dan il-ġnien jagħti eżatt kif noħorġu kważi mit-triq fejn noqogħdu aħna, jiġifieri ngħaddi minn hawn kuljum. U għalija hija xi ħaġa ħajja li affarijiet li kienu ħobb ħafna u nippruvaw nżommu ħaj kemm jista' jkun fi ħsieb kulħadd. Tul iċ-ċeremonja tal-inawgurazzjoni ta' dan il-ġnien fil-Mostra hija qaltilna li Kalvanja ħab ħafna l-tfal u ħadem u stinka biex jagħti l-aqwa kura. U nixtieq li jiġu ħafna tfal għax it-tfal kienu jħobbhom ħafna, l-pazjenti kienu jħobbhom ħafna u huma kienu jħobbuh. Kien jinżel il-livell tagħhom. Infatti kien żamm anki at one point kienu il-tfal li jitlu fil-ward kienu jifqu sa ċertu età. Żamm ikbar biex iżommhom jew kien jaħdem bil-qalb għal magħhom. Viktor Kalvanja kien l-ewwel onkoloġista f'Malta u rata ta' persuni li jfiqu grazzi għal ħidma u riċerka li wettaq minn 40% tela tal-80%. Ħadna il-kummenti wkoll ta' Angel Kuxkieri, il-President ta' Putino Cares, illi qaltilna xi jfisser għalihom li l-fundatur tagħhom qed jibqa' jingħata rikonoxximent. Għalina huwa onur u jagħmel onur ukoll l-ismu għaliex Dr. Viktor Kalvanja kien tant iħobb il-ħajja u dan il-ġnien qed jippromovi l-ħajja. Tul l-attività kien hemm numru ta' tfal, membri tal-Mosta Scouts Group u anki tal-Mosta Girl Guides. Net News ħal-kummenti ta' Dominic Muscat illi bil-mod sempliċi tiegħu spjeganna għaliex għandna ngħinu l-xulxin u fuq kollox nimxu fuq l-eżempju ta' Viktor Kalvanja. Sabiħ ħafna għax in-nies mhux waħdek kollu titrajnuna f'ċertu affarijiet. Kulħadd ħatmu perfett. James Aronellu, Net News.